L-interconnector qiegħed jaħdem u nhar il-ħamis se jkun inawgurat uffiċjalment. Dan ikkonfermah il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt attività politika f'Ħażebbuġ. Il-Prim Ministru rimarka li l-pjan tal-interconnector kif infassal minn gvern preċedenti kien waqa' sentejn tard, fost oħrajn għax ma kellux il-permessi meħtieġa. Kien ippjana li dan il-kejbil li jiswa 200 miljun dal-kejbil, xi bravu kien ippjana li għaddih minn John Offs concession ta' żejt feħħa jħaffru għaż-żejt. Għar inti nġibu lill-poplu Malti u fondi Ewropej ninvestu 200 miljun u mbagħad isek ħataddija minn triq feħħa titħaffer kollha u tinqala din it-triq. Kif jista' jkun illi tagħmel hekk? Kellna nċaqalquh kważi 100 kilometru. Pass ieħor li ħall-gvern u li rċieva tifħir minn kull naħa tad-dinja kien l-introduzzjoni tal-liġi tal-identità tal-ġeneru. Joseph Muscat esprima sodisfazzjon li deputati laburisti kollha ivvutaw favur dik li qed titqis bħala pass eżemplari internazzjonali. Ftit waħdiet se texieren forsi f'pajjiżna. Imma kwistjoni ta' kif dan il-pajjiż jistma' lill-uliedu kollha l-istess. Il-Prim Ministru saħaq li Malta rnexxielha ddur il-kantuniera u fi żmien qasir minn telf qed tagħmel il-qlieħ u żżid il-postijiet tax-xogħol. Dan kien possibbli għax il-pajjiż issa għandu fit-tmum tiegħu gvern li jieħu deċiżjonijiet fil-ħin u għandu viżjoni ċara. Kull jumejn taħt il-gvern ta' qabel kienet tiżdied persuna qiegħda. Taħt dan il-gvern kull jumejn jiżdiedu 3 min-nies ġodda li qegħdin jaħdmu. U bekk biddilna il-bilanċ, għamilna dan it-turnaround ekonomiku illi qegħdin jħossuh in-nies fil-bwiet tagħhom, qegħdin jħossuh in-negozji fl-ekonomija. Joseph Muscat sostna li l-ħidma tal-gvern qed tkun rikonoxxuta f'ċertifikat war ieħor tal-Aġenziji ta' Klassifikazzjoni ta' Kreditu, madankollu saħaq li mhuwiex dan il-mod ewlieni li bih ikejjel is-suċċess tal-gvern. L-aktar credit rating agency importanti għalina huma l-familji u n-negozji Maltin u Għawċin.